Ma jistax ikollok pajjiż b'saħħtu jekk ma jkollokx partit b'saħħtu. Saħħu dan id-Deputat Prim Ministru Ian Borch u d-Deputat mexxej tal-Partit Laburista Alex Agius Saliba waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu, hekk kif enfasizzaw il-kisbiet u l-prijoritajiet tal-Gvern matul l-ewwel 6 snin ta' tmexxija ta' Robert Abela bħala mexxej tal-Partit Laburista. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borch qal li dawn is-6 snin kienu karatterizzati minn sfidi internazzjonali bla preċedent, inkluż il-pandemija u konflitti reġjonali, li minkejja kollox waslu għal riżultati ekonomiċi u soċjali li saħħew il-pożizzjoni ta' Malta kemm lokalment kif ukoll fuq il-palk internazzjonali. B'deċiżjoni taqlija l-ekonomija baqgħet għaddejja mingħajr skossi, għajnuna lil ħaddiema, għajnuna lil min iħaddem, il-familji Maltin u Għawċin. U dan serva sabiex nipproteġu il-negozji, nipproteġu l-impjiegi u anke wara li għadda dan kollu l-ekonomija telqet tiġri. Min-naħa tiegħu, Agius Saliba semma li fil-waqt li l-Gvern Laburista kiseb ċertifikati u rikonoxximent minn istituzzjonijiet Ewropej u internazzjonali, il-Partit Nazzjonalista f'dawn is-6 snin kompla jkasbar lil Malta fil-fora Ewropea bil-gwerra qaddisa kontra Malta. Huwa sostna li l-Partit Nazzjonalista biddet li tkapijiet iżda xorta baqa' jdoq diska negattiva u distruttiva, filwaqt li l-Partit Laburista enfasizza l-paċi, in-newtralità u l-ġid nazzjonali. Kienu 6 snin ta' diversi sfidi illi affaċċja dan il-pajjiż minħabba laqal fit-tmexxija, minħabba l-viżjoni li dejjem kellu Gvern Laburista u anke minħabba il-mod kif aġixxejna fl-aktar żminijiet ta' inċertezza globali rnexxielna nibqgħu mixjin il-qudiem.